Repubblica, il Movimento, Rihanna, Società Civili, li praticamente għada ħaj għala mistaċi ġurnata. F'daw il-mistaċi ġurnata ġant għajna ħafna drabi bħala membri u anka ħadna azzjonijiet propja konkreti. L-ewwel ħaġa għamilna preskol viċin Kastilja biex propja nikkundannaw daw kollha li huma involuti fis-17 Black. Mbagħad għamilna żewġ press releases. L-ewwel waħda kienet dwar iċ-ċensura li qed issir fuq The Shift News propju mill-Parlament fuq richiesta ta' Glenn Bedingfield, u mbagħad għamilna press release oħra dal-aħħar propja dwar l-iskandlu, għax hekk irridu ngħidulu, l-iskandlu tal-ftehim fuq il-Power Station. U issa llum qed nagħmlu dan is-seminar konsultattiv, anke it-titlu stess tifhmu għaliex qed ingħaqd. Qed ingħaqd għall-ewwel ħaġa għax nixtiequ naqsmu magħkom, speċjalment permezz tal-keynote speech li se jagħmel Manuel, il-viżjoni tagħna, nixtiequ naqsmuha magħkom. Però iktar minn hekk imbagħad nixtiequ li insawru flimkien propja l-istatut li għandna ġa ovvjament ideat, però nixtiequ ikollna l-feedback tagħkom u anke l-aġenda tal-movimenti, dak li biżimna nagħmlu fil-futur. L-għan prinċipali tagħna, u forsi anke l-kelma Repubblika tifhmuha mal-ewwel għaliex, hija l-għan prinċipali in-nies isiru protagonisti tas-soċjetà. Is-soċjetà għandha tkun mibnija propja fuq il-fema tan-nies kollha. U allura għandna d-dmir u għandna d-dritt li nfasslu din is-soċjetà li fil-fema tagħna għandha tkun ovvjament mibnija fuq il-veri valuri li jikkontradistingu d-demokrazija. U allura l-valuri tal-onestà, tal-ġustizzja, tal-trasparenza, tal-accountability, tal-libertà, speċjalment il-libertà tal-espressjoni. Id-demokrazija, meta dawn il-valuri qed ikunu mhux medda imma pratikament imkasbra, id-demokrazija tibda tintilef ħafna drabi ftit ftit mingħajr ma aħna nindunaw li qed tiġri. U rridu ngħidu li sfortunatament qed ngħixu f'soċjetà individwalistika ħafna. Kull persuna taħseb il-ħajja tagħha magħluq qisu ġol qoxra, kull persuna magħluq ġol qoxra tiegħu jara li qiegħed tajjeb b'xi mod jew ieħor jisservja surviving jew ikella jgħix daqsxejn tajjeb u jikkuntenta ruħu, ma jinteressa ruħu minn xejn. U sfortunatament da tfisser li hawn nuqqas kbir ta' ideali li għandhom x'jaqsmu ma' il-ġid komuni u s-solidarjetà. U dawn huma żewġ affarijiet li aħna bħala moviment nixtiequ nqajmu kuxjenza dwarhom. Irridu naħdmu flimkien, ma ħaġa rridu nkunu konvinti aħna, però irridu naħdmu flimkien u nistinkaw anke biex in-nies kemm jista' jkun ibidlu l-attitudni tagħhom. Aħna mhux għax irridu nagħmlu xi bidli radikali millum għall-għada. Però hemm bżonn li tibda tinbena soċjetà li tkun iktar konxja minn dak li qed jiġri madwarha, min-nies ta' madwarha. U naħseb li għal dat tip ta' soċjetà hemm tliet fatturi li fil-fatt se ngħid xi ħaġa żgħira fuqhom, li b'xi mod jew ieħor jikkondizzjonaw il-mentalità tan-nies. U dawn huma il-biża', l-inġustizzji u n-nuqqas ta' sensitività. Jiex taq nitkellem fil-qosor ħafna dwar daw. Kif nistgħu nerbu il-biża'? Naħseb l-ewwel ħaġa li nkunu konvinti aħna li dak li nemmnu fih verament irridu niddefenduh b'kull mod. Dik l-ewwel ħaġa jien naħseb li dik hija il-punt ta' minn fejn għandna nitilbu. Jekk aħna għandna xi ħaġa li nemmnu verament fiha, irridu nkunu konvinti fiha u lesti li b'kull mod aħna niddefenduha. U bekk anka nistgħu nibdew anka nispjegaw u inġibu in-nies man-naħa tagħna. Ovvjament mhux kulħadd għandu l-istess element ta' kuraġġ. Jiena tiġini frasi persuna li miċ-ċokon tagħha vera se mmur daqsxejn il-bord il-Pakistan. Però żgur li kulħadd jiftakar il-Malala. Rajt li din kienet fajla li pratikament meta kienet għadha tifla l-iskola irrealizzat li l-bniet ma kellhomx l-istess drittijiet biex ikomplu jistudjaw biex jibdu l-edukazzjoni daqs is-subien, u taħ 15-il sena waqt li kienet sejra lejn l-iskola din fuq bass ma' ħbiba sparawla. Nirringrazzjaw l-Alla ma nqatlitx. U propju minn dak il-mument, dak li kienet qed tiġġieled għalih, ġi iktar qawwi minn qabel. U spiċċat tagħti talks fl-Assembleja Ġenerali tal-Nazzjonijiet Uniti, spiċċat ħadet il-Nobel Prize għall-Paċi, u llum fil-Pakistan, u naħseb anke mhux fil-Pakistan biss, saret is-simbolu propju tat-tfajla li ġġieldet għad-drittijiet
tal-bniet li għadhom qed igawdu minna issa u nisperaw li anka fil-futur ikunu anka ħjar minn dan. Però m'hemmx għalfejn morru Pakistan, jien naħseb li jekk nibgħu ġo Malta għandna eżempju kbir li qatt ma kellna f'pajjiżna ta' xi tfisser bniedma li jkollha l-kuraġġ. U allura ma nistax ma nitkellimx fuq Defni Caruana Galizja, mis se tkun xi viġi tal-Defni, però żgur il-kuraġġ tagħha, proprju il-kapaċitajiet tagħha li juriet mhux biss bħala intelligenza u komunikazzjoni, ma anka speċjalment din li rnexxilha tirba' żgur għax hija bniedma umana li rebħet dan l-element tal-biża' hija ħaġa li għal dan saret magħrufa mad-dinja kollha u kulħadd tapprezza. L-awards huma bl-għexieren li ħadet. Sfortunatament hawn Malta forsi għandna lura ħafna biex nifhmu xi tfisser li konna bniedma ta' dak ta' dak il-kuraġġ ta' dik il-kapaċità. Però nafu wkoll u ħafna drabi ngħiduha xi żball kbir li ħallejnija waħda. Kulħadd jgħidha vera għal Defni li ma nistgħux nġibu allura forsi tard twist. Però għal preżent u għal futur nisperaw li dak l-iżball ma jibqax isir. Hawn nies għaw ġurnalisti għaw intellettwali nixtieq li jkun hemm ħafna iktar, imma għaw ġa nies u gruppi li qed jippruvaw jirku din il-biża, qed jirreaġixxu għall-affarijiet li mhux qed isiru tajjeb. U allura huwa dover tagħna, dmir tagħna li nkunu viċin tagħhom, naħdmu magħhom u hawnhekk allura tidħol l-element ta' solidarjetà tal-għaqda. Dik hija li tagħmel il-forza. Jiena jiġini frasi mal-ewwel il-każ tal-MUT tal-għalliema. Biżejt insemmu dak. Right? Kieku ma l-union ma irreaġixxiet kif irreaġixxiet u ċediet ħa nibdew nagħmlu l-meetings u nippruvaw nibdew nintaqgħu u ma tasal għal xejn. Kieku ma ħadiċ dek l-istent qawwija li qalet isma' nhar it-tnejn aħna nagħmlu strajk. Kieku m'għamlit ċek, kieku l-għalliema issa qegħdin fil-kondizzjonijiet li kellhom qabel in-1987. M'hemmx x'ti raġuna, kien jidher ċarli u hekk, tantu hekk li kull ma kien hemm li kien maħsub ġi rtirat. Jiġifieri dik hija prova ċara x'kien il-ħsieb wara dak li kien se jiġri fil-Parlament. U allura l-MUT pratikament huwa eżempju ta' dak li għandu bżonn isir l-għaqda, is-solidarjetà. Jekk ma jkunx hemm dan mingħajr ma trid isiru l-inġustizzji. Jekk ikun hemm l-inġustizzji, kif jinqalgħu ħafna drabi l-inġustizzji? L-inġustizzji jiena se nuża kelma, nispiċċaw jekk ikun hemm l-inġustizzji u naċċettawhom, nispiċċaw kważi li naċċettaw li nkunu f'partnership fil-korruzzjoni. Għaliex qed ngħid hekk? Għaliex jekk inti taċċetta b'inġustizzja hemm inti l-aqwa li tmur tajjeb int, promozzjonijiet, jobs, ċekkijiet, permessi li inti maħqiex. Inti forsi dak il-ħin tuħu gost, però fil-realtà għaliex qed ngħid issir partner fil-korruzzjoni. Għax minn dak il-ħin il-qudiem inti tlift il-libertà tiegħek, tlift l-identità tiegħek. Inti sirt vittma ta' rikatt, biex qed nesaġera, għal ħajtek kollha. Jiġifieri jekk inti biex ngħidu ħanatu eżempju, ħadd permess, wara jsir xi jsirlek inġustizzji, inti se tagħlaq ħalek. Jistgħu jirrikattak. U hemm xi sbaħ mill-bniedem ikollu l-libertà tiegħu. Allura għandna bżonn inkunu sodi biżejjed biex ngħidu isma' din hija ħaġa sewwa, din hija ħaġa ħażina. U l-bniedem irid ikun kapaċi jaraf daw il-ħażin mit-tajjeb u meta jara li hemm xi ħaġa ħażina, importanti li jirreaġixxi. Jirreaġixxi b'kull mod. U meta qed ngħid il-kulħadd qed ngħid propju kulħadd, mhux qed ngħid il-politiċi, mhux qed ngħid il-ġurnalisti, mhux qed ngħid l-intellettwali, il-professjonisti, il-businessmen, imma kull persuna, kull ċittadin, hekk għandha tkun Repubblika, in-nies m'għandhomx importanza biss għax imorru darba f'ħames snin jivvutaw. Hemm bżonn u għana dak li se nagħmlu nippruvaw nifhmu li ma jistax ikun hemm poter assolut f'idejn il-politiċi. Il-politiċi għandhom ir-rwol tagħhom, però il-poter assolut huwa f'idejn il-politiċi. Pratikament anke l-istituzzjonijiet kollha saru f'idejn il-politiċi u hija ħaġa li hija inaċċettabbli. U allura kif qed ngħidilkom mhux sa naħseb meta tisimgħu il-manwel l-affarijiet isiru ħafna iktar ċari, importanti li nkunu kapaċi narfu, nerġa' ngħid, it-tajjeb mill-ħażin
unidu azzjoni meta jkunem xi ħaġa ħażina. U l-ħolma tagħna biex nispiċċa propri hija ħolma li ovvjament din misse nerġa' ngħid misse ħaġa li se narawha titwettaq mill-luma l-għada, jistgħu jgħaddu snin, però l-ħolma tagħna hija nikunu nistgħu ngħidu verament li f'pajjiżna hawn tassew ċittadini kollha responsabbli. Ringrazzjakom.